Nhar il-ħadd li ġej se jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista hekk kif resqin dejjem aktar lejn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kif ukoll tal-Parlament Ewropew. Matul dan il-Kunsill Ġenerali se jkun hemm numru ta' kelliema dan fil-waqt li se tiġi diskussa il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista matul din l-aħħar sena. Il-Kunsill Ġenerali se jibda fl-10 ta' filgħodu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti lil Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino tkellem dwar l-importanza ta' dan il-Kunsill qabel il-vot ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Huwa Kunsill Ġenerali Amministrattiv ħares lura wkoll l-ħidma politika tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sena. Il-Kunsill Ġenerali jingħalaq il-ħadd li ġej kif din il-ġimgħa hemm ukoll ammont ta' assembleji reġjonali fejn f'kull reġjun qegħdin niltaqgħu mal-attivisti mal-membri tal-Kunsill Ġenerali fil-reġjun tagħhom biex flimkien niddiskutu l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Ovvjament ħidma li bħalissa hija affokata dejjem iktar dwar l-elezzjonijiet li hemm f'Ġunju li ġej f'żewġ elezzjonijiet fejn ovvjament il-Partit Nazzjonalista qiegħed jaħdem biex iġib l-aħjar riżultati possibbli f'dawn l-elezzjonijiet. Intant eżatt wara li jgħaddi l-Kunsill Ġenerali se tkompli tirranka l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista lejn l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Fil-fatt fit-28 ta' April se jkun hemm maratona ġbir ta' fondi u 3 ijiem wara fl-ewwel ta' Mejju titnieda uffiċjalment il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista. Din il-kampanja se twassal biex jiġu eletti s-sitt siġġijiet ta' Malta fil-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali kollha ta' pajjiżna.